Xogħlijiet ta' Edward Pirotta, meqjus fost l-iktar skulturi moderni ta' talent f'Malta, qed ikunu esibiti fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti, il-Muża. Il-kuratur tal-wirja l-Professur Joseph Paul Kassar qal li x-xogħlijiet ta' Pirotta li miet traġikament fl-età ta' 29 sena qed ikunu esibiti għall-ewwel darba fi kważi 60 sena. Għalli dan l-artist Malti kien kważi intesa' u din il-wirja qed iġġib flimkien diversi xogħlijiet artistiċi tiegħu taħt saqaf wieħed, flimkien ma' dokumenti storiċi, midalji, il-kaxxa tal-għodda personali tiegħu u ritratti li jiddokumentaw l-artist u x-xogħol tiegħu. Għalli l-wirja turi l-kapaċità tal-iskultur u l-mod kif jaqbad il-forma umana b'sens profond ta' sbuħija u emozzjoni. L-esibizzjoni akkumpanjata minn pubblikazzjoni tal-Professur Kassari tixħed dawl fuq il-ħajja u l-ħidma ta' Pirotta. Il-pubblikazzjoni hija bbażata fuq riċerka li saret f'dawn l-aħħar 25 sena, inkluż l-identifikazzjoni ta' kemm jista' jkun xogħlijiet mill-artist li nsabu l-aktar f'Malta, Londra fejn għex għal xi żmien u miet, l-Italja fejn għex u studja, l-Awstralja, l-Istati Uniti, il-Kanada u l-Ekwador. Wieħed jgħid kif spiċċa l-Ekwador ix-xogħol ta' Edward Pirotta minħabba li ħabib tiegħu li studja miegħu kien mill-Ekwador, ma kienx kollu flus biex jirritorna l-Ekwador meta kien jistudjaw Ruma u Edward Pirotta kien ġenerus kien iġibu miegħu Malta u jgħix mal-familja tiegħu in-Naxxar u allura kien hemm dejjem biberija bejn dawn it-tnejn u ħafna mix-xogħol ta' Edward Pirotta sab ruħu anki ġewwa l-Ekwador. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta Marju Kutajer għalli fil-jiem li jsegwu l-ftuħ ta' din il-wirja, parti mill-muża ser tingħala biex issir innovazzjoni fil-galleriji, bilan li eventwalment isiru wirjiet ta' artisti Maltin bħal Edward Pirotta sabiex ħidmithom jitfakru b'mod permanenti fil-Mużew tal-Arti.